Kważi xahar wara l-eluq tal-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet, il-Gazzetta Malta Today il-ħadd filgħodu ippubblikat il-proċess verbal sħiħ fuq is-sit elettroniku tagħha. Minn dak ippubblikat fil-Gazzetta jingħad li fl-2017 l-ex Chief of Staff fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Kembri kien jaf dwar miżappropriazzjoni ta' fondi mill-investitur oriġinali tal-VGH Ram Tumuluri permezz ta' rapport magħmul minn uffiċjal tal-VGH stess. Dan kien juri 11 il-każ li fihom inġibdu flus mogħtija lil konċessjonarju biex minnhom jitħallsu l-pagi tal-ħaddiema f'Kering Grek minkejja li dawn kien qed joħroġhom il-Gvern. Il-Gazzetta rrapportat li mill-investigazzjoni li saret mill-esperti barranin jingħad li 10.5 miljun euro mogħtija mill-Gvern marru biex il-VGH tixtri kumpanniji oħra minflok għall-proġett tal-isptarijiet. 5.7 miljun euro jingħad li marru biex il-VGH akkwistat il-kumpanija Technoline. 4.8 miljun euro marru fuq żewġ kumpanniji oħrajn M-Trace u OHUM. Fir-rapport moti li Xkembri jingħad li dan kien ħela ta' flus. Minkejja dan jingħad li Xkembri ma informax lill-Kabinet u lanqas lill-Pulizija. L-inkjesta tindika diversi emails inkluż mill-kap eżekuttiv ta' Stewart Healthcare Armin Ernst dwar font li fih kellhom jitpoġġew 100,000 euro kull xahar għal skopijiet politiċi. L-inkjesta konkludiet li dan il-font inħoloq sabiex jagħmel pagamenti lil persuni fl-arena politika li ffaċilitaw il-konċessjoni bejn il-VGH u Stewart Healthcare. B'kollox kien irrapportati li Stewart Healthcare ħalset 1.1 miljun euro lil kumpanija fl-Iżvizzera Accutor għal dan il-font. L-investigaturi ddeskrivew lil Accutor bħala kważi bank għal kumpanniji konċessjonarji. Ġie rrapportati li fil-waqt li l-bidla mill-VGH għal Stewart fl-2018 setet kienet fl-interess pubbliku din ippreżentat opportunità kbira biex il-kumpanija Amerikana tespandi. Tgħid li Xkembri u l-eks Ministru Konrad Mizzi kienu kruċjali biex saret il-qalba mill-VGH għal Stewart. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat ċaħat li pagamenti fl-ammont ta' 60,000 euro li rriżultaw minn ftehim ta' konsulenza mal-kumpanija Accutor wara li temm il-kariga tiegħu minn Prim Ministru kienu marbuta ma' tixħin. Dr. Muscat qal li din l-evidenza tax-xogħol li wettaq fil-privat se jippreżenta fil-qorti. Ġie rrappurtat ukoll li l-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fern u l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li se jiġu akkużati l-erba' li ġej bi frodi fost oħrajn ingħataw il-ġenb fil-proċess. Il-professur Cicluna huwa wieħed mill-inqas nies li jissemmew fl-inkjesta. Jingħad li huwa lanqas kien jaf jew infurmat li s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri kien tpoġġa fuq il-bord ta' Projects Malta. L-inkjesta tqisu bħala persuna li ma setgħetx tkun influenzata. Il-Gazzetta qalet li ppubblikat l-inkjesta wara diversi talbiet li saru lill-Avukat Ġenerali inkluż mill-Prim Ministru l-Kap tal-Oppożizzjoni l-Għaqda Repubblika u l-eks Prim Ministru nnifsu Joseph Muscat. Il-Gazzetta żiedet tgħid li ppubblikat l-inkjesta wkoll wara li qiset li l-Pulizija u l-Avukat Ġenerali ddeċidew li jakkużaw qatt ta' persuni u kumpanniji indikati li huma suspettati fl-inkjesta maġisterjali wara li ħadd minn dawk akkużati ma sejjaħ biex jiġi mistoqsi jew interrogat bil-caution.